Dan huwa Simon Kallus missier ta' 4 tfal, 3 subien u tifla. Ta' 10 snin beda bl-alkohol, 5 snin wara bela l-ewwel ecstasy waqt festin. Kien ħabib tiegħu li kien qabdu triq għal dan il-vizzju. Simon ipprova l-eroina miegħu għall-ewwel darba, żmien wara mess il-kokaina mal-eroina. 6 snin ilu beda relazzjoni mal-mara li għandu llum. Kienu ltaqgħu waqt xi gruppi li kienu qed jagħmlu waqt programm ta' riabilitazzjoni fih dan il-Caritas Malta. Sfortunatament, wara xi żmien reġgħu waqgħu fil-vizzju. Madankollu kien hemm mument f'ħajjed Simon meta ddeċieda li jibdel it-triq li kien qabad. Il-katalist kien il-mara tiegħi kienet ila waqt li konna għadnet nużaw u isni ma stajtx niftħim minnhom ħares lej żaqqa waqt ma nistax nibqgħu għaddejjin hekk. U għedt l-isma t-tilgħada ħanamlu l-pass. Minn dak iż-żmien ma rġajtx użajx darba oħra. Ġifieri tajt kollox illum il-ġurnata klin mid-droga, klin mill-alkohol, klin mis-sigaretti. Kont bżajt li ħajjoħdu l-tifel ieħor, fimt? U li kieku kont nibqa' għaddej f'dik it-triq, hekk kien jiġri u hekk kellhom jagħmlu. Għax Alla-ħares ma kienx hekk. Għax kienu jitrabbew f'ambjent mhux tajjeb. Ħajjed Simon Kallus ma kienet qatt wartu żgħar bħal kulħadd kellu ħafna nżulu tlajja. Il-ħajja dewqitu diversi sfidi u weġad. Rabatu għexu l-kalvarju miegħu. Għamel affarijiet li ddispjaċih li wettaqhom. L-ikbar dispjaċir li għandi mhix li batejt jien, għax jien batejt biħtija tiegħi. Jiena l-ikbar dispjaċir li għandi tfal, li batew it-tfal miegħi u l-familja tiegħi. Minn hawn niskuża ruħi l-kull minn weġġajt fit-triq għax weġġajt ħafna nies, speċjalment it-tfal. It-tfal tiegħi batew ħafna, it-tfal tal-partner tiegħi batew ħafna. Speċjalment it-tfal tal-partner tiegħi s-sena l-oħra tilfu l-missierhom ukoll permezz tal-vizzju ta' droga, miet overdose, il-bambina il-glorja tal-ġenna. Din it-triq tħalli ħafna vittmi dik il-verità. Vittmi wkoll kienu il-ġenituri tiegħu. Weġġa kbir oħra li għandi kemm weġġajt il-ġenituri. Fimt, sraqthom. Illum li jiena missier u nħoss li mħabba lejn it-tfal, laqas nimmaġinani s-saħħajret ikollok biex ikollok it-tfal tiegħek f'dik it-triq u tibqa' għaddej. Ġifieri ommu missier nies niktar ġiex minn nies li nammira fid-dinja saħħa straordinarja għandhom, fimt. Illum il-ġurnata kienu ilhom 3 snin ma jkellmuni għax dik kien hemm bżonn kellhom bżonn ikunu naqra bsejn miegħi biex jiena finalment nirrealizza li qed nitlef kollox madwari. Kien hemm żmien li ħajtu kienet bejn sema u ilma, kienet f'xifer irdum. Kien tilef kollox. Kien tlift kollox, tlift it-tfal, tlift il-ġenituri, kont tlift saħħti għax kont bil-griżma tal-mewt darbtej l-isptar ħabba l-użu ta' droga, ġifieri overdose ukoll. Però illum ommu missieri qegħdin hawn miegħi, ġifieri ikellmuni, iħobbuni, nħobbhom ħafna, minn hawn ngħidulhom sorry ta' kemm weġġajthom u ta' kemm għamiltilhom ħsara. Imma il-bambin kbir, ħallini hawn biex illum il-ġurnata nagħmilhom proud bija. Simon Kallus iħares lejn il-ġejjieni b'ottimizmu u altruiżmu lejn ħaddieħor. 4 xhur oħra se jibda kors l-università. Ħanibda kors ta' residential daycare f'Ottubru, ħanagħmel il-kors għax jinteressani ħafna lil quddiem nibda naħdem f'dan il-qasam biex ngħin nies li huma dejjem il-problema bħali. Bħalissa wkoll biex isni nitrejnja lili nnifsi u nagħti minn dak li jiena ħadd niġi nagħmel darbtej giving back jgħidulu hawnhekk fil-ġimgħa. Nagħmel grupp li residenti ta' San Blas u nagħmel grupp li residenti tax-shelter. Hekk huma jisom jaraw lili li jafuni kif kont u kif qiegħed issa. U dik tagħmlilhom dik in-naqra kuraġġ biex jgħidu la wasal dal-bniedem m'għandna xejn inqas minnu nistgħu naslu aħna wkoll.